B'investiment ta' 200,000 euro, il-Gvern innieda l-iskema tal-Culture Pass fejn l-istudenti sa' 16-il sena ikollhom iċ-ċans li jgawdu minn produzzjonijiet artistiċi b'xejn. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Arti u l-Kultura José Herrera u l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana. Hawnhekk tħabbar kif id-29 produzzjoni li kienu ġew aċċettati sabiex jagħmlu produzzjonijiet fl-iskejjel din is-sena se jkunu aċċettati b'mod awtomatiku. Il-Ministru Herrera qal kif is-settur tal-arti huwa kruċjali anke f'aspett ekonomiku u l-ebda edukazzjoni ma hija msejsa mingħajr dan is-settur importanti. Tfisser illi aħna se nħajru produtturi ta' programmi artistiċi u kreattivi illi jtellu produzzjonijiet u jħajru l-istudenti jattendu. Imma flok ma jħallsu l-biljetti, l-istudenti jħallsu l-biljetti aħna. Il-Ministru Caruana qalet li permezz ta' din l-iskema sissa gawdew 90,000 student u dan il-proġett jolqot lil madwar 50 skola f'Malta u f'Għawdex. Kun għadin naraw ġenerazzjoni li jakkolta mhux biss edukata, mhux biss akademikament kwalifikata, ma li jkunu tfal kolti li kapaċi japprezzaw, kapaċi wkoll anke janalizzaw u eventwalment ukoll jikkritikaw u forsi jipparteċipaw.